11 il-blokka ta' appartamenti tal-housing f'Taxbix li jakkomodaw 91 familja b'kollox qed igawdu mill-investiment mill-gvern ta' aktar minn 760,000 euro f'xogħlijiet ta' tisbieħ u manutenzjoni. Il-proġett jinkludi interventi fil-faċċati, il-bjut u l-partijiet komuni tal-binjiet bilan li jitjieb l-istat tal-proprjetajiet u l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Waqt żjara fuq il-post, il-Ministru responsabbli mill-akkomodazzjoni u l-artijiet Owen Bonici qal li dan l-investiment juri l-impenn tal-istat li jkompli jtejjeb il-livell tal-ħajja ta' dawk li jgħixu fl-oqsma ta' djar fil-pajjiż waqt li jżomm l-istess binjiet residenzjali f'kundizzjoni tajba. Fil-housing estate ta' Taxbix qed nagħmlu xogħol ta' manutenzjoni fuq il-faċċata u l-bjut ta' 11 il-blokka residenzjali. Kollox qed naraw investiment ta' 760,000 euro li minnhom se jgawdu ftit inqas minn 100 familja. Dan ix-xogħol beda fi frar li għadda u mistenni jkun konkluż sa qabel tmiem din is-sena. Dan ix-xogħol qed nagħmluh għax aħna rridu li residenti li joqogħdu f'dawn il-units tal-housing ikomplu jgawdu minn kwalità tal-ħajja aħjar. Fost ix-xogħlijiet li qed isiru f'dawn il-blokok f'Taxbix hemm ftuħ tal-fili u tikħil, tiswija ta' galleriji u tibit. Fuq il-bjut ukoll se jiġu applikat il-liquid membrane, jiġu ranġati l-oppra morti u tromba tat-taraġġ minn barra, organizzazzjoni ta' tankijiet tal-ilma u l-pajpijiet. Il-partijiet komuni wkoll se jiġu ranġati, tikħil, tibjit, tisbieħ ta' railings, titjib ta' sistema tad-dawl, installazzjoni ta' intercom ġodda, bidil tal-meter kabor stranjan boħrajn tal-umiljum, xogħlijiet fuq il-madum jew l-irħam u l-aperturi tal-komun. Waqt iż-żjara kienu preżenti wkoll is-Segretarju Permanenti Ramon De Guara, il-Kap Eżekuttiv tal-Housing Project Solutions Marisa Marmara, ċemen tal-Awtorità tad-Djar Robert Daker u s-Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill Simeon Neċev.